Merħba għal kunċert tal-President għas-sena ġdida 2021. Preżentat mill-Malta Philharmonic Orchestra u Festivals Malta taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta, l-Eċċellenza Dr. George Vella. Kif konvint li tifmu tapprezzaw minħabba restrizzjonijiet relatati mal-pandemija, din is-sena hawnhekk f'Dar il-Mediterran għall-konferenzi ma setax ikollna udjenza fiżika iżda grazzi għal Television Malta u għal pjattaformi diġitali xorta tiwaslulkom dan il-kunċert ferm mistenni u annwali fil-bidu ta' kull sena fid-djar tagħkom. Bdejna dan il-kunċert bis-sem ta' l-orkestra taħt id-direzzjoni ta' Colin Attard u l-Banda tal-Forzi Armati ta' Malta b'mod pjuttost trionfanti l-mużika mill-kompożitur leġendarju John Williams, sinonima ħafna mal-Olimpjadi li kienu saru f'Los Angeles, l-Istati Uniti fl-1984 u mużika li baqgħet assoċjata tul dawn is-snin kollu ma' l-Olimpjadi. Imiss issa li nsegwu l-arja l-aktar magħrufa mill-opra ta' Franz Lehár mill-kumedja mużikali Giuditta li din id-darba se tkun interpretata mis-soprano ta' fama internazzjonali Tatjana Liznik bl-isem ta' Meine Lieben Sie Hüssen so heiß. U eżat wara Overture minn The Gypsy Baron, xogħol Johann Strauss it-tieni magħruf l-aktar għal valzi u l-mużika leġera iżda din is-siltija orkestrazzjoni rikka ħafna. Denn meine ist
Il-konċert tal-President għas-sena ġdida 2021 se jkompli b'mużika relatata mal-imħabba jew ispirata mill-imħabba u anke il-mużika Maltija u l-mużika mill-Italja. L-ewwel waħda hija xogħol il-kompożitur mill-Armenja Aram Kaċaturjan minn Adagio of Spartacus u Phrygia from Spartacus u hawnhekk din id-darba f'dan il-kunċert se jkollna żewġ żeffina lil Luke Buġeja Gawċi u lil Amy De Gaetano b'koreografija ta' Pamela Kerr. U eżatt wara se jkollna xogħol il-kompożitur Joseph Vella, xogħol li kiteb fl-okkażjoni tat-tieġ ta' ibnu stess, romanza għal violin, violonċell u arki. U f'din is-silta se nkunu qed inselmu l-memorja tal-ġigant tal-letteratura Maltija, studjus, ħassieb, għalliem Malti li kien iħobb lil Malta li ħallina sfortunatament matul l-2020, Oliver Frigieri. Se nkunu qed naqraw silta mill-poema Il-Bikja tal-Mażġar li se tkun qed inqara minn Elaine Falzon. U biex intemmu din il-parti ta' dan il-kunċert b'mużika ispirata mill-imħabba se nippreżentawkom dak li x'aktar huwa l-aktar xogħol li mfakkar għalih il-kompożitur Taljan Luigi Arditi li huwa magħruf l-aktar għal kompożizzjonijiet vokali tiegħu. Is-silta li jmiss jisimha Il-Baċo u se tkun interpretata mill-ġdid mis-soprano Tatjana Liznik.
Imxejt u għadni nimxi. Kollox beda jum wieħed meta żbaħt u sibt li fija trabbiet weħida bla mażrajta jiena il-mistoqsija u fommi għala. Dbiet minn dari biex kellimt kull dera u ndbaħt li l-erf ma kienx merfuħ farixi u lanqas fl-alqa żgħira ta' madwari. Kellimni min kellimt u min kellimtu sikwiet ma kellimnix u mbagħad weġibni min qatt ma tlabtu. Kliem fuq kliem radamni sa ma ħariġni mill-eluq ta' ħsiebi biex femni li bejn dak li hemm ġo fija u dak li hemm madwari inħadmet xibka li semi indur ġo fija u kienet qabli u tibqa' wrajja. B'kelma bdejt u fl-aħħar il-kelma nfisha tkellmet sa bidlitni. U jekk bil-kelma fimt, il-kelma riedet li b'damma kliem ukoll nikxef moħbita. U hawn u issa wara li seħħ kollox qed nobrox fuq il-blat kull ma niftakar. Għax jien twiddibt biex ma ninsiex u ħlasi u li niftakar u li nfakkar dmiri. U dak li fimt ma nafx li f'nerġa' ngħidu bla naf għaliex u sem stajt nibqa' nsaqsi. Bdejt darba ma naf xejn u dak li nara fil-lum u li ħsat fil-masġar siket. Fejn iġġerrejt u ġrejt u għadni niġġerra la dan u l-għamar li natajt mill-kelma. U nieqaf ma nistax qabel ma terġa' tkellimni u bħalma bdejt intemm il-mixja. U meta nieqaf nimxi, nieqaf naħseb. U meta nieqaf naħseb, nieqaf nibki. Għax hemm miktub li bikja biss jiċċarra tiskiet tal-univers. U dan hu sewwa.
Interpretazzjoni eccellenti hemmhekk mis-soprano Tatjana Liznik u l-mużiċisti kollha tal-Malta Philharmonic Orchestra. Silta li ġibna għall-aħħar silta f'dan il-kunċert tal-President għas-sena l-ġdida taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta l-Eċellenza Dr. George Vella. Silta mimlija ħajja, perkussjoni u ritmi. Danzon numru 2 ta' Arturo Marquez. Fissem il-Malta Philharmonic Orchestra u Festivals Malta mhux biss nawguralkom sena li tkun ferm aħjar minn dik li għadna kif temmejna, iżda fuq kollox li din is-sena u l-arti b'mod partikolari tixpruna aktar pożittività, aktar dawl f'dan il-perjodu pjuttost imdallam li qed ngħixu, imma dana kollu se jgħaddi. Grazzi mi ġdid, nawguralkom ħudu ħsieb xulxin.